Matul dan ix-xahar mistenni jibda x-xogħol fin-naħa t'isfel ta' Triq San Pawl, imma l-Kunsill Lokali Nazzjonalista fil-Belt Valletta qed jieħu deċiżjoni li jipposponi x-xogħol fuq il-parti ta' fuq ta' din it-triq għas-sena li ġejja. Jirriżulta li d-deċiżjoni ttieħdet wara pressjoni ħarxa mir-residenti u n-negozji rappreżentati mill-GRTU u l-MHRA. Is-sidien tal-istabbilimenti argumentaw li kienu se jintlaqtu b'mod negattiv għaliex ix-xogħol kien se jsir f'salt fuq din l-istess triq. Triq li tmiss ma' toroq li se jkun qed jibda x-xogħol infrastrutturali ieħor fuqhom, fosthom triq l-Arċisqof u triq Sant'Ursola. Ix-xogħol fil-parti t'isfel ta' Triq San Pawl se jiswa 160,000 euro u mhux mistenni jitlestna qabel 10 ġimgħat. Minflok għalissa jistgħu jintużaw Triq San Kristofru u Triq San Dominku. Il-Kunsill Lokali tal-Belt serraħ moħħ il-pubbliku li x-xogħol fit-Triq San Pawl se jsir bl-inqas inkonvenjent possibbli. Il-proġett se jkun qed jinkludi xogħol ta' pavimentar u ġdid ta' triq u servizzi ġodda tad-dawl u tal-ilma.